Tard wara nofsinhar kien konfermati li l-Gvern preżenta mozzjoni għall-ewwel qari tal-abbozz ta' liġi li jemenda dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. Fi kliem sempliċi emenda fil-liġi sabiex tgħaddi tiegħu dwar il-Kummissarju tal-Standards. Il-Gvern qed jgħid li l-emenda li se jkun qed jippreżenta għandha lan li jinħoloq mekkaniżmu f'każ li ż-żewġ naħat tal-Kamra jibqgħu ma jaqblux dwar isem li jikseb il-maġġoranza ta' żewġ terzi. Dan meta l-irwol ta' Kummissarju tal-Standards kellu preċiżament ikun maħtur b'dak il-mod biqbil u mingħajr kontroversji politiċi. Iżda l-Prim Ministru għażel li jwebbes rasu u jibqa' dej mingħajr konsultazzjoni. Skont il-Gvern dan huwa is-sens komun. Din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista qal li l-arroganza tal-Prim Ministru kull ma jmur qed tkompli tispikka. Tant li jissa saħansitra għażel li jikdeb fil-Parlament meta qal li l-Oppożizzjoni f'xi mument qablet dwar il-ħatra ta' Joe Azzopardi bħala Kummissarju għall-Standards, xi ħaġa li ġiet miċħuda b'saħħa mill-Partit Nazzjonalista. Fl-istess seduta parlamentari Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista kien ilu żmien twil joffri li tal-ħbiberija u jitlob dialogu ma' Roberta Bela. Iżda tkaxkir tas-saqajn jikkonferma kemm Roberta Bela ma jikkonsultax.